Is-7:09 ta' filgħaxija ta' 12 ta' Lulju 2017 jibqa' mniżżel bħala jum storiku fejn il-Parlament Malti approva l-liġi dwar l-ugwaljanza fi żwieġ. Mela, sampoġġi l-mistoqsija. Il-mistoqsija la bosta liġi msejħad sabiex jemenda l dwar iż-żwieġ u liġijiet oħrajn konnessjoni mal-introduzzjoni ta' żwieġ indaqs u biex jipprovdi dwar ħwejjeġ li għandhom x'jaqsu magħhom jew huma anċellari għalihom ikun moqri it-tielet darba dak favur, dak kontra, il-mozzjoni għaddiet. Grazzi. Filwaqt li d-deputati parlamentari kienu qed jivvutaw favur l-ewwel liġi li mexxa l-gvern ta' Joseph Muscat minn meta reġa' rebaħ mandat elettorali ġdid. Fi Pjazza Kastilja kienet inġabret fola mdaqsa biex dan il-mument mhux biss issegwih iżda wkoll tiċċelebrah. Qabel ittieħed il-vot il-Prim Ministru talab li dan ikun wieħed irreġistrat fuq kull deputat iqum wieħed x'jaħseb dwar din il-liġi. Għalhekk qed nistaqsi għal permess tal-Kamra li vot li din naħa tal-Kamra tikkunsidra bħala wieħed storiku kull deputati jqum bil-wiefa u jiddikjara l-vot tiegħu. Il-Prim Ministru qal li la qabel u lanqas wara l-elezzjoni ma kellu talba l free vote u l-linja tal-Gvern tkun segwita b'mod sieħ. Għat-talba tal-Prim Ministru għam wieġeb il-kap tal-Oppożizzjoni. Nixtiequ li nsegwu l-proċedura normali, jiġifieri m'hemmx qbil. Kien hawn li qam id-deputat Edwin Vassallo li reġa' ddikjara li hu se jivvota kontra din il-liġi. Iżda la darba l-liġi mexxija mill-Gvern ta' Joseph Muscat għaddiet mill-Parlament fi Pjazza Kastilja, iċ-ċelebrazzjonijiet kienu fl-aqwa tagħhom. Fi triq biex il-Prim Ministru u l-Ministru Helena Dalli jingħaqdu mal-folla, Joseph Muscat għamel riflessjoni dwar dak li kien għadu kif seħħ. Seb kien huwa dak li ġara llum fil-Parlament hija xi ħaġa storika għal pajjiżna. Tidher bidla żgħira mejja bidla kbira li ħadħalli effett fuq il-mentalità tas-soċjetà tagħna għal żmien li ġejjin. Qegħdin nirrikonoxxu stat ta' fatt, diġà konna għamilna bidla kbira 3 snin ilu bidħul tal-Unjoni Ċivili, imissa darba mhux qed nitkellmu biss dwar Unjoni Ċivili, issa qed nitkellmu dwar ugwaljanza sħiħa. Ħatħalli effett kbir fuq uliedna, il-fatt illi issa nistgħu ngħidu bi kburija lil uliedna li tħobb il-min tħobb inti mhux ħadkun diskriminat f'pajjiżna u hija imbuttatura kbira l-kunċett ta' ugwaljanza. Ugwaljanza storika kif immarkat fuq il-faċċata ta' Kastilja li nxtelet bil-kuluri tal-qawsalla u fuq nkiteb il-kliem We Made History. Minn fuq park li ntrama apposta dak il-mument segwew bi kburija attivisti favur drittijiet LGBTIQ, esperti li ħadmu fuq il-liġi u l-istess politiċi li kienu bir-rida tagħhom li jibdlu s-soċjetà Maltija li saret ir-realtà. Ma naqsiet ċittannieqa il-bewsa u l-emozzjoni ta' dawk fil-folla li ħajjithom ser tinbidel għall-aħjar. Li għalina taffettwana ħafna tajjeb, ġifieri għandna drittijiet daqs l-oħrajn illum aħna ferħanin bil-ferħ ħammutu bil-ferħ. Inti? L-istess, drittijiet bħal ieħor, l-istess ugwaljanza. Għad kont temmen li darba Malta se tasal sa dal-pass? Not really, imma it's a dream come true. Jien żgur li lej, me konna ra gay pride sa Malta, vojta, kodnajt, aħna Malta għad gumu sa naslu. U issa b'daqqa waħda 5 snin, 4 snin, splodejna l-fuq, ġveri tajjeb ħafna. Din il-liġi li se tkun qed tibni fuq dak li nkiseb 3 snin ilu permezz ta' liġi tal-Unjoni Ċivili. Ifisser li għamilna pass ieħor wara li konna ġa sibna l-Unjoni Ċivili, issa ġejna nistgħu ngħidu ugwali ma' kulħadd, ġibna ugwaljanza fejn jidħol iż-żwieġ. Il-mod li bih is-soċjetà laqgħet din il-liġi kienet riflessa fil-preżenza ta' persuni li mhumiex LGBTIQ waqt iċ-ċelebrazzjonijiet tal-erba' filgħaxija. Kontent għan-nies li huma dan it-tejbu, jiena ġejta biex nissapporti għal kulħadd għandu dritt li jgħix il-ħajja tiegħu. Temmen li forsi fl-aħħar snin sar input qawwi biex dan id-dritt verament iseħħ? Ekku, bis-saħħa tal-Prim Ministru Joseph Muscat u Dr. Helena Dalli naħseb li sar kull sforz. This will affect them personally because now everybody is legally allowed to get married. And apart from that, there's more awareness, and through awareness, everybody will be more accepting of other people, as we all want to be accepted. Min barra dan Malta titqies bħala mudell għal pajjiżi oħra, mhux biss fl-Ewropa, iżda anke fid-dinja. Today is an amazing day. I can say that today Malta is a real example for many countries in the world. I've been in Malta for 10 years. I've been in Maltese society, changing a lot, and today I can say that I'm really proud to live in Malta.
I think it's fantastic that a very small island like Malta is now the most LGBTQI tolerant country in Europe. I work tirelessly in London on the gay scene. I run a very infamous gay bar in Soho called Compton's for 18 years, and I work tirelessly very hard in enforcing equal rights. And it's just so prestigious to be somewhere like Malta to set as example to the rest of Europe, the LGBTQI community. And we've fought so hard for equality, and now we have it. Certainly in Malta, fantastic. Well done, Malta. U bl-isfond tal-innu Malti iltqajna ma' mara li sa fl-aħħar tista' tesprimi l-emozzjonijiet li rispettaw bisħieħ id-dinjità tagħha wara aktar minn 40 sena. Ma stajx isib mument isbaħ minn dan waqt l-innu Malti. Dan huwa mument verament kbir għalina. Jiena illi 42 years nistennew dal-mument. Illum l-istat jirrekonoxxi l-imħabba tagħna li it's okay to be who you are and love, because at the end of the day aħna x'namlu different, we love differently. Thank you.